Nil Omana, wish familjari ma'kom telespettatori, Sebastian Debona, kif inti Sebastian. Nil Omana ma'na fil-la programma Roma Kitchen. Nafli sa tkun ma'na matul dawn il-ġimgħat u ħan nitkellmu fuq l-ikel ovvjament il-hops. U nafli l-lum ħan nifokaw ftit iktar fuq l-ingredienti li nsibu fil-ħobża. Fil-fatt preparajt xi affarijiet għandna ftit ingredienti fl-ewwel net. Ħan nispjega issaqsik x'inhu ma dawn l-affarijiet li għandna qudiemna. Hemm l-iktar li rridu nitkellmu. Milli iktar dwar il-ħobs, iktar xed niklu fil-ħobs. Hawnhekk okay. Għawżew ingredienti li huma additives, kalsjum u potassjum sorbejt. Għal dawk il-telespettaturi dawk il-problemijiet m'għandhomx idea x'inhu huma. Huma dawk l-affarijiet li nsibu fl-ingredienti fuq il-pakkett li meta nkunu qegħdin naqraw li sfortunatament preservativi additives li ma dawnx huma daqshekk tajbin għas-saħħa tagħna. Nistgħu ngħidulhom li jisek qed tgħid mediċina ġoli kien. Jiġifieri m'hemmx kelma oħra. Issa fil-ħobża x'qegħdin jagħmlu dawn? Ifhimni, dawn huma ingredienti li jtawlu il-proċess tal-ħobż. Il-shelf life? Il-shelf life tiegħu. Wudri t-tul ta' żmien li ddum il-ħobża biex tibqa' friska. Eżattament. Issa aħna dejjem ngħidu li ifhimni. Jekk aħna rridu nibdew ngħixu ħajja aħjar u niklu aħjar, irridu nibdew naħsbu biex nibdew neliminaw daw it-tip ta' ingredienti u intkom tedugaw ħafna anke fil-programmi tagħkom fejn titkellmu f'tip ta' ikel u ħaxix u kif għandek. Jiġifieri u din hija kollox għandek il-filosofija li jgħidulek il-ħobs mhux tajjeb u. U għażbaljat u ġieli tkellimna fuqha din, taf x'inhi Sebastian. Bl-Ingliż ngħidu you are what you eat. Dak li neklu nitfgħu ġoħalna huwa dak li qegħdin aħna we are what we eat. Issa forsi ħafna min-nies meta nsemmu additives preservatives, forsi dawk l-affarijiet li naraw quddiemna, eżempju, ħan semmu pizza mimlija ġobon u forsi xaħam. Dak ngħidu dak huwa ħażin forsi għax nafu qegħdin naraw ix-xaħam, qegħdin naraw il-fats. Imma meta nsemmu dawn il-preservatives u additives, kifatt forsi nagħtu kasum. Ma nafux nafu li jgħidu. Ma nafux x'inhuma. All right. U aħna din hija waħda mill-u grazzi tal-opportunità li tajtni biex niġi nitkellem hawnhekk biex nagħtu iktar informazzjoni x'inhuma dawn l-affarijiet. U biex fuq il-ħobs ħan nitkellmu. Eżattament, eħe, ħassibhom f'ħafna ingredjenti, però llum speċjalment fejn hemm il-ħobża Maltija. Ġifieri fil-familja tal-ħobża Maltija suppost ma jitfawlomx. Imma tkun sa saqsik minn dejjem kienu oriġinarjament jużawhom dawn l-additives preservatives jew hija xi ħaġa li bdiet forsi 50 60 sena ilu. Meta dawn it-tip ta' additives issibhom fil-ħobs speċjalment fejn hemm slice. Okej, mela dik is-slice li dik is-slice ġol borza trasparenti ngħidu għali. Jien intqajt ma' nies u issaqsuk għalfejn id-dum daqshekk friska. U dik hija r-risposta. Dik hija il-tweġiba, illi jekk inti għandek ħobża qed tixtriha għax iddum lek 15-il ġurnata barra, dik hija r-raġuni għalfejn għandek dawn ġo fiha. Okay, all right. Jekk inti ħobża tal-Malti għalfejn tixxottalek mill-lum għal-għada. Għax dik ġenwina ma fija xejn. Mediċini ġo fija. Ok. Ġifiri, dawn huma li jibdew jagħmlu differenzi. Dawn huma r-rispost li jintkom ġridu tisimgħu li qed jgħidilna Sebastian. Xi ħaġa oħra li nippretendu li ħobża nitfgħuha barra u ma jiġrila xejn. Issa, jekk irridu nixtru ħobża mingħajr additives, irridu nitfgħu ġol friċċ. Ok, mela, qegħdin nitkellmu in ġenerali li il-ħobs li nixtru huwa l-additives u preservatives, imma jiżisti ħobs li huma mingħajr preservativi, additives, wudi jiżistu għaw Malta lokalment. Iwa, l-lum. U ħobs lokali qegħdin. Ma tinsiex li l-lum il-lokal. Sar kapaċi daqs kulħadd. Bħal minn dejjem jiġifieri prodott lokali hemm ċertu kwalitajiet fih. Ukoll grazzi għal prodott lokali irnexxielu joħroġ ingredjent mingħajr additives ġo fih, però irrid wieħed joqgħod attent illi mhux iżommu barra da 6 to 8 days jista' jħallilu. Mela ħan saqsik l-ewwel net ħobża mingħajr preservativi. Kemm saddum friska? Kemm saddum tajba biex nikkonsma sa mhux once li x-xottad nużawha toast għax dik ħafna nies anke jien nagħmilha. Imma kemm saddum friska li nista' nikkonsma normali. 3 days tibqalek tista' tħallija barra 3 days u tieħu minnha.
All right. Mbagħad hawn min jgħidlek isma' jiena wara ġurnata ddejjaqni kif inhi għax hawn min jixxielek il-ħobż kuljum għax ikun irid ħobża friska kuljum. Għandu kull dritt, jiġifieri. Imma mingħajr preservattivi tista' ddumlek klett tiegħek tajba, imma kif iridu jżommuha? Le, wan iridu jżommuha siġillata, ma jridux iħalluha esposta għall-arja għax inkella tinxef. Tu, biex iżommlok il-friskezza tagħha, jiena nirrakkomanda li tinta faġol friġġ. Bħalma nix bħalma biċċa laħam xrejt biċċa laħam inti ma tħallihx barra u mbagħad issajjara l-għada, jiġifieri tidfa' ħaġol friġġ sakemm qegħdu nibdlu daqsxejn il-kultura tagħna. Jien il-ħobż nżomm maġol friġek tkun slajs ta' ngħid il-verità. U dik hija d-differenza. Issa dak li jiena għatlek. Minħabba l-krast ukoll, eżempju, ħobża krasti ma nitfaħħiex ġol friġġin personalment, imma eżempju ħobża sliced li tfaħ ġol. Għax hu mhumiex l-istess tip ta' ħobsu. Le, le, mhumiex. Waħda hija soft, waħda hija tal-Malti mhix ta' ġol friġġ, jekk mhux ħadd użaħħa t-toż u ħadd ħallija xi ġimgħa. Orrajt, tfaħħa ġol friġġ, ma m'għandek x'għalfejn għax tal-Malti. Ma jiġri la xejn, tal-Malti jibsaħ. Kif qed jgħidilna Sebastian mela jeżistu ħobż lokalment mingħajr preservativ, għad jeżistu kif qed nitkellmu li huwa ovvjament iktar healthy. Imma il-mod kif inżommu din il-ħobża dejjem huwa mod kif inżommu s-siġillat li ma tarax l-arja, preferiment inżommu ġol friġġ u għandha li ddum friġġ xi tliet tiegħek. Hemm tliet tiegħek barra. Pero 15 days itti jomlok ġol friġġ. Ok, u xorta minn għaj preservativi għanet. Ġifiri, inti kull ma tittamil, tibda l-kultura, il-persuna li tittamil tifem u tibda l-kultura tagħha tgħid ma nieħux minn dan u jekk mhux għalija għal ġita ta' wliedna. U għatfall ta' għana David għad ġifiri biex indaħlu din il-mentalità l-ġdida. U minn flok inħalleh barra. Nitfaw ġol friċ. Jivri sempliċi ħafna l-istoria u nibqa' nieħu xi ħaġa ġenwina. Proċed immens. Sebastian, aħna nibqgħu nintaqgħu waqt il-programm. Illum tkellimna fuq il-preservatives u additives, grazzi għal Sebastian. Għal min irid iktar informazzjoni ta' fejn isibuna fuq il-Facebook page tagħna jew ibgħatilna email eastlandentertainment.com. Nirringrazzjak Sebastian. Aħna wiġbuhom ukoll. Ekku, meta nerġgħu nintaqgħu hekk għandkom xi mistoqsijiet għalina inwiġbuhom waqt il-programm ma' Sebastian. Grazzi Sebastian. Nerġgħu nintaqgħu fil-ġimgħat li ġejjin. Grazzi. Thank you.